Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li huwa jaqbel il-proċess verbal ta' kull inkjesta maġisterjali għandu jkun pubbliku. Staqsa iżda jekk wasalx iż-żmien li l-proċess kollu ta' inkjesta jkun wieħed pubbliku. F'intervent fuq One TV esprima tama li anke l-oppożizzjoni taqbel ma' din il-proposta. Qal li huwa jħares il-qudiem sabiex anke l-inkjesta li għadha kif intemmet jiġifieri dik li titratta 17 Black tkun ippubblikata meta l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jħoss li huwa propizju għar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja. Minkejja dan qal li hija gidba li f'din l-inkjesta hemm xi ħadd implikat li jimmilita fil-Partit Laburista. Il-Prim Ministru Abela qal il-qafas leġislattiv li jirregola l-inkjesti maġisterjali qed iwassal biex mal-ħażin jeħel ukoll it-tajjeb u jgħaddu mit-tortura tal-proċess ġudizzjarju. Dr. Abela fakkar f'riformi li ddeskriva bħala tajbin u li kienu xprunati mill-avukat u ex-deputat Franco De Bono illi jagħtu numru ta' salvagwardji li ma salvagwardji qal iżda li ma ġewx estiżi għall-inkjesti maġisterjali. Akkuża lill-oppożizzjoni b'konsistenza ta' negattivizmu u mibeda personali u fil-waqt li qal li jifhem kritika lejn ministri saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jitfa' lil ministri bħal Clint Camilleri u Silvio Xkembri kif ukoll lil martom taħt il-pis ta' diversi inkjesti maġisterjali anke jekk ikun jaf li persuna mxiet b'mod tajjeb. Huwa qal li l-oppożizzjoni qed tabbuża mill-proċess ġudizzjarju u dak tal-inkjesti għax dan il-proċess qiegħed hemm għall-ġustizzja u mhux biex tipprova tkisser lin-nies. Qal ukoll li hija gidba li prova jimmanipula l-inkjesta li trattat il-Vitals Global Healthcare u qal li l-arbitraġġ fil-konfront ta' Stewart Healthcare miex il-qudiem. Kompla jgħid li fl-2025 se jinqata' l-frott ta' deċiżjonijiet sabiex tkun ikkontrollata l-inflazzjoni bħas sussidji li l-gvern ta' l-ġwies u l-qamħ l-iskema ta' stabilità fuq prodotti bażiċi tal-ikel kif ukoll is-sussidji fuq il-gass, fuel u d-dawl. Qal ukoll li din is-sena se jinqata' l-frott tal-budget fosthom l-akbar tuħ fit-taxxa ta' dħul li qal li se jħalli 140 miljun euro fil-bwiet tal-familji. Żieda ta' 250 euro għal kull wilt f'Children's Allowance u l-10 żieda fil-pensjoni biex il-pensjonanti se jkunu ħadu total ta' 70 euro żieda fil-ġimgħa mill-2013. Kontrarjament għal dan, Dr. Abela fakkar kif l-Ewropa prim ministri rreżenjaw u gvernijiet qed jotru għax minflok inaqsu t-taxxi qed iżiduhom. Tem jgħid li din is-sena wkoll il-Gvern se jkompli għaddej b'riformi oħrajn fosthom il-Labour Migration Policy li taċċerta kundizzjonijiet tax-xogħol xierqa għal kulħadd u li jiġu Malta biss dawk il-ħaddiema li hemm bżonn. Qal li din ir-riforma tkompli ma' oħrajn li diġà saru tal-Y Plates il-Food Couriers u riforma tal-aġenziji li jġibu l-ħaddiema minn pajjiżi terzi.